Il-maġġoranza l-Maltin iridu li fil-5 snin li ġejjin il-priorità tal-membri parlamentari Ewropej tkun li jaħdmu favur il-paċi u l-protezzjoni tad-drittijiet tal-bniedem kemm fl-Unjoni Ewropea stess u anke madwar id-dinja. Dan ħareġ mill-Eurobarometru li hu l-aħħar wieħed qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew ta' Ġunju li ġej. Minn dan l-istħarriġ joħroġ li 72% tal-Maltin mistennija imorru jivvutaw għal kandidati Maltin u Għawċin waqt li aktar minn 2/3 iddikjaraw li huma interessati fl-istess elezzjoni li f'pajjiżna se ssir fit-8 ta' Ġunju li ġej. Waqt l-elezzjonijiet fl-Ewropa huma mifruxin bejn is-6 u d-9 ta' Ġunju, l-Eurobarometru sab li l-Maltin huma l-aktar fl-Ewropa kollha li jafu meta se ssir l-elezzjoni f'pajjiżhom. Minn dan l-istħarriġ ħareġ ukoll li aktar minn 80% tal-Maltin qalu li l-affarijiet f'ħajjithom sejrin fid-direzzjoni tajba. Hawn ir-rata pajjiżna iferm aktar mill-medja l-pajjiżi tal-Unjoni li hi ta' 69% jew 12% inqas minn dik tagħna. Ħareġ ukoll li aktar minn 60% tal-Maltin iqisu li fit-12-il xahar li ġejjin se jkunu fl-istess qagħda ekonomika jew saħansitra aħjar. Skont dan l-Eurobarometru, 91% tal-Maltin qalu li pajjiżna ibbenefika mis-sħubija fl-Unjoni Ewropea fl-istess ħin li naqset b'4% il-fiduċja tagħhom fil-Parlament Ewropew meta mqabbel mal-aħħar stħarriġ simili li sar fil-ħarifa li għaddiet.